Fl-aħħar sigħat komplew jaqgħu partijiet mill-irdum fiż-żona magħrufa bħal Arħanex u li tagħmel parti mill-Qrendi. L-ewwel biċċiet minn dan l-irdum iġġarfu l-ġimgħa wara nofsinhar fejn waqgħet parti kbira mill-wiċċ tal-irdum, dan bil-konsegwenza li nħolqot tieqa naturali ġdida. Madankollu kien biss sigħat wara li din iġġarfet ukoll. Fortunatament ħadd ma nserta fl-inħawi fl-ebda minn dawn iż-żewġ episodji biex bekk kienet evitata traċedja. Sadattant, sissa għada hemm it-tieqa naturali oħra li kienet hemm diġà u li hi magħrufa bħala ras il-Miġnuna. Din it-tieqa hi popolari b'mod speċjali għall-isport relatat mal-ilma bħal kajaking. L-irdum ta' Arħanex u magħrufa l-veduti spettakolari li joffri, tant li huma ħafna dawk li jikkonsidraw dawn l-inħawi bħala fost l-isbaħ fil-Gżejjer Maltin. Tantu hekk li huma diversi dawk li jżuru din is-sit għal veduti ta' nżul ix-xemx mill-aktar spettakolari.